في الفيستا تا كريستو ري احنا ونسبيتشاو الشيكلو تلاعات فلمكين متان فاكرو تا كل نارتاحات و تا كل يوم الموت والأومين تا جسو فدين لحرجمة تا دان الشيكلو تلاعات u ta' talb u ta' tifħir li aħna nsejħulu s-sena liturġika, il-ħsib tagħna li nsara jmur fit-tmiem ta' żminijiet, fil-milja ta' żminijiet, meta ilmu lej Ġesu liben il-waħdini tal-missier, Assis għal dejjem u sultan tal-ħolqien kollu, itemm il-misteru tal-fidwa tal-bnedmin. Wara li jkun ġab il-ħejja kollha taħt il-ħakma tiegħu, jagħti lill-missier is-saltna fuq kollox u għal dejjem. Saltna ta' verità u ħajja, salta ta' qdusija u grazzja, saltna ta' ġustizzja, imħabba u slim. Aħna winselmu lill-Mulej Ġesu taħt it-titlu ta' Kristu Re jew Sultan tal-ħolqien kollu, qegħdin infakru dan il-moment li għar it-tiri tiseħ imma li fl-istess ħin diġa beda fil-qalb ta' kull wieħed waħda minna, fil-qalb ta' kull komunità nisranija matul is-sekli, il-Mulej qiegħed iwetta s-saltna wara kollox meta għallimna nitolbu. Għallimna nitolbu hekk, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Din hija it-talba li għallimna hu, it-talba li tagħti toma direzzjoni u tifsira lill-eżistenza tagħna bħala nsara. Bil-qalb tagħna, b'kull nifs tagħna, aħna rridu ngħidu tiġi saltnatek. Għaliex nafu li saltna ta' Alla hija saltna li lilna mhux biss tagħmlilna ġieħ, imma li hija l-garanzija tad-dinjità tagħna. Hemm seba' valuri li jissemmew fuq is-saltna fit-talba sabiħa tal-prefazzju li biha bdejt din ir-riflessjoni qasira. Verità, ħajja, dusija u grazzja, ġustizzja. Dawn huma il-valuri li l-Mulej irid itemm u irid iwassal għall-perfezzjoni biex imbagħad iqiegħdhom f'riġlejn il-Missier. Meta hu jkun ġab il-ħlejjaq kollha taħt il-ħakma tiegħu u jagħti lill-Missier is-saltna fuq kollox u għal dejjem. Dawn is-seba' valuri li sem in-numru seba' fih innifsu jindika il-perfezzjoni, jindika is-sħuħija, jindika il-valur definittiv. Huma valuri fejn il-Mulej batna. Jiena bħala l-Isqof ta' Malta llum nindirizza lilkom u lil-min qiegħed isegwina bil-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali.
Aħna l-insara f'Malta għanna id-dover li nwaslu l-qoddim is-saltna tal-Mulej billi nħaddnu ta' kuljum fil-ħajja tagħna dawn is-seba' valuri li huma l-valuri tas-saltna. Ħanibda minn tnejn li donnhom għalina l-bnedmin minħabba d-djufija tagħna huma l-iżjed qal, kważi irraġġunġibbli. Is-saltna ta' Ġesù hija saltna ta' qdusija u grazzja. Imma dawn it-tnejn li għalina bnedmin dajfa u midinbin jinstemgħu mal-ewwel daqqa tal-widna mhux biss tal-għajn, xi ħaġa li ma nistgħux nilħuha huma l-qofol tas-seba' valuri tas-saltna. Huma biex ngħidu hekk iċ-ċavetta biex aħna nkunu nistgħu ngħixu tassew dik it-talba ħerqana tal-Mulej matul ħajjitna kollha: tiġi saltnatek. Il-qdusija tagħna personali li aħna lill-Alla nduru lejh bil-kliem ta' San Giorgio Preka u ngħidulu: Signor Alla, jiena għandi bżonnok. Dak huwa l-pedament tal-qdusija, li inti kreatura taraf il-kondizzjoni tiegħek quddiem Alla u tirreżisti għat-tentazzjoni ta' autonomija u autosuffiċjenza li kienet sa mill-bidu tkunu bħal Alla. M'għandkom bżonn tobduh. Intom tiddeċidu minn intom. Il-qdusija hija dan il-bżonn radikali li Alla jsaltan. Il-qdusija hija l-għaġġ li Alla jkun is-sultan tal-qalb tagħna, tas-soċjetà tagħna. B'dan il-għaġġ in-nisran jitqaddes ta' kuljum. Is-saltna tal-grazzja. Is-saltna tal-grazzja għalina l-midinbin hija li aħna nduru lejn Alla u bit-talb ta' San Giorgio Preka ngħidulu: grazzi, Signor Alla, aħfirli, Signor Alla. Dik it-talba sempliċi li San Giorgio Preka li sifer għall-ġenna minn din il-parroċċa fl-1962 jgħallimna mhux biss is-sens ta' gratitudni, imma wkoll aħna midnunin mal-Mulej. Il-maħfra tiegħu. Is-saltna tal-grazzja tkun fil-qalb tagħna u fostna jekk aħna narfu li rċivejna kollox b'xejn u li għandna bżonn il-maħfra tal-Mulej. Mela l-ewwel suġġeriment għall-ħajja tagħna ta' kuljum biex il-valuri tas-saltna li se jkunu fil-milja tagħhom fl-aħħar ta' żminijiet ngħixuhom issa illum. Ejjew nifri li riflettu fil-profond is-sinifikat tat-talba: Signor Alla, jien għandi bżonnok. Grazzi, Signor Alla, aħfirli, Signor Alla. Imma dan il-bżonn radikali ta' Alla, dan il-bżonn radikali tal-grazzja u tal-maħfra tiegħu iridu jkunu wkoll xprun, motivazzjoni, inkoraġġament biex aħna
noħolqu saltna soċjetà fej saltnu tassew il-verità u l-ħajja, il-ġustizzja, l-imħabba u s Ma jistax ikun li aħna ninsara nċedu għall-kultura fejn il-verità mhijiex iżjed kriterju tar-relazzjonijiet ta' bejnietna jew tal-governanza. Is-saltna ta' Alla tħaddan il-verità għaliex Ġesu stess huwa l-verità. Għaliex Ġesu stess għalinna biex inkunu ulied id-dawl. U fit-tagħlim tal-Apostlu missierna il-frott tad-dawl huwa t-tjubija, il-ġustizzja u l-verità. Min mhuwiex mal-verità huwa mal-gidba u nafu min hu missier il-gideb. Ix-xitan huwa missier il-gideb. Mela kultura li tiddisprezza l-verità, il-verità fuq il-bniedem maħluqx biha ta' Alla raġel u mara, li tiddisprezza il-liġi li poġġa Alla, liġi ta' verità fil-ħolqien, li mara tissejjaħ mara u raġel jissejjaħ raġel, li l-ulijiet jitwildu mir-rabta dejjiema bejn raġel wieħed u mara waħda. U mhix billi nixtru żerrija minn hawn u l-bajda minn x'imkien ieħor. Il-verità fuq il-ħajja ta' bejnietna, li tkun ħajja ta' rispett, stabilità u ta' trasparenza fil-governanza. Aħna l-insara msejħin biex niġġieldu għall-kultura tal-verità, imma l-ewwel nett ngħixuha aħna, personalment, personalment, anke fil-Knisja. Għax kull kelma li qiegħed ngħid hija ġebla ta' ġudizzju fuqi u fuq il-Knisja. Aħna ma nistgħux nibnu s-saltna ta' Alla billi nippuntaw subgħajna lejn ħadd ieħor li forsi s-saltna ta' Alla nesija jew ma jimpurtax minnu għax għandu prioritajiet oħra u kriterji oħra. Imma l-kriterji tas-salt lejn il-verità tal-ġudizzju ta' Alla, li ma jħares li lebda wiċċ u hija verità għal kulħadd. Is-saltna hija saltna ta' ħajja. Aħna l-insara ma nistgħux ma niddefendux il-kultura tal-ħajja. Ħalli inkun ċar. Aħna l-insara ma nistgħux naċċettaw li jkun hemm magħżla bejn tarbija u oħra. Aħna ma naċċettawx bħala kriterju ta' dritt fondamentali li msejjaħ dritt li tagħżel jekk tarbija fil-ġuf għandix tinqatel jew le. Aħna wkoll ma nistgħux naċċettaw l-għażla bejn liema pazjent terminali għandu jgħix jew imut. Għax aħna nemlu li s-saltna tal-ħajja tfisser li l-mulej u sit il-ħajja. Li hu iġib il-nies fid-dinja permezz tal-imħabba tal-missieru tal-om u jwassalhom lil hemm id-dinja bil-mewt meta jsejjaħu. Għalhekk aħna nikkundannaw kull qtil, mod speċjali l-qtil tal-innoċenti, fil-bidu tal-ħajja, matul il-ħajja u fit-tmiem tal-ħajja. Is-saltna tal-mulejja saltna tal-ħajja. Aħna rridu ngħixuha l-ħajja, mhux neqirduha. Aħna rridu niddefenduha l-ħajja. Mhux nippretendu li hemm dritt li toqtol,
mod speċjali dritti toqtol lill-innoċenti. Is-saltna tal-mulej hija saltna ta' ġustizzja. Is-saltna fejn dak kollu li nagħmlu bejnietna lil xulxin, il-mulej qisu magħmul lilu n-nifsu. Jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u l-qajtuni, kont eri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Il-kriterju tal-ġustizzja huwa l-kriterju tal-ġudizzju. Il-ġudizzju tagħna mhux se jkun kemm tellajna bnadar, kemm sparajna multali, kemm għamilna purċissjonijiet. Il-ġudizzju tagħna se jkun dak li qalilna Ġesù fil-Vanġelu tal-lum. Dak kollu li għamiltu ma wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Kemm fit-tajjeb u kemm fil-ħażin. U l-kol kemm aħna irridu nagħtu ġudizzju tal-imil tagħna. Tista' taħrab il-ġustizzja ta' din id-dinja li qatt mhi ġustizzja kompleta, imma l-ġudizzju ta' Alla ma taħarbux. L-saltna tal-mulej hija saltna ta' mħabba. Alkoll meta nkunu midrubin, meta nkunu ipperseguitati, jew inkella ignorati, ikonna tentazzjoni nirreaġixxu like with like. Imma s-saltna ta' Ġesù mhijiex is-saltna ta' tbattija, hija s-saltna tal-imħabba. Fuq is-salib u tagħna l-eżempju aħħari, definittiv, ta' vittma innoċenti li bil-mewt tagħha tifdi lill-karnefiċi tagħha, lill-minqatilha. Mulej, aħfrilhom, għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. U li għalju ta' qalb ħelwa u umli, għallimna l-valur mhux biss tal-umiltà imma tal-mansuetudni. Il-mansuetudni hija l-kriterju tal-imħabba vera. Għax l-imħabba vera m'għandix partiti. L-imħabba vera ma tħariss lejn l-uċuħ. L-imħabba vera taħfer lil kulħadd. L-imħabba vera tħaddan lil kulħadd. U jekk hemm xi ħadd li huwa msejjaħ għal din l-imħabba li tħaddan lil kulħadd hija l-komunità Nisranija, hija l-Knisja. Isqof il-qalb tiegħu tkun miftieħa beraħ għal kulħadd. Għaliex is-saltna tal-imgħallem tiegħi hija saltna ta' mħabba. U l-imħabba mhijiex kompleta jekk ma tkunx l-imħabba wkoll tal-edewwa. Ġesù stess qal, jekk inti tħobb lil min iħobbok, x'jiswielek? Mhux il-pagani wkoll jagħmlu hekk. Kunu perfetti bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smewiet li tella x-xemx fuq it-tajbin u l-ħżiena li niżel ix-xita tiegħu fuq it-tajbin u l-ħżiena. Jalla aħna mhux biss bis-servizzi ta' djakonija li nagħmlu. Imma fil-qalb tagħna, fil-kliem tagħna, fil-mod kif nużaw is-social media, nibnu kultura ta' mħabba. Mhux kultura tal-mibeda, kultura tal-odju, tat-tbattija, tal-ejra. Aħna l-insara rridu nibnu kultura fejn kulħadd għandu ridiet jitkellem mingħajr ma jinsolenta lil ħadd. Kulħadd għandu dritt jesprimi ruħu mingħajr ma jikkalunja lil ħadd. Kulħadd għandu dritt
jiex il-ħajja tiegħu billi jkun ta' servizz għal kulħadd. Wara kollox l-imħabba lejn il-ġenerazzjonijiet li għadhom ma twildux. Din hija xi ħaġa li jinsisti fuqha wkoll il-Papa Franġisku. Aħna nieħdu deċiżjonijiet li jistgħu jagħmlu impatt kemm pożittiv u kemm negattiv fuq l-ambjent, fuq il-kultura tagħna, fuq il-liġijiet tagħna. Ejjew nieħdu ħsieb ukoll il-ġenerazzjonijiet ta' warajna. L-imħabba nisranija tant hija wiesa, tant hija kbira li tħaddan ukoll il-ġenerazzjonijiet li ġew qabilna u l-ġenerazzjonijiet li għad iridu jiġu warajna. U l-aħħar valur minn dawn is-seba, il-valuri tas-saltna ta' Ġesù huwa s-sliem. Il-prinċep tas-sliem, kif sejjaħlu l-profeta Eżajja, għandu għaġġ biex isellem lil kull wieħed waħda minna bit-tislima tiegħu nar il-jum qaddis tal-Għid. Il-paċi magħkom. Ma setax ikollu tislima aħjar dak li s-salla palina. Ma setax jagħtina teżor ikbar dak li jrid l-ikbar ġid għall-qalb u r-ruħ tagħna. Il-paċi magħkom. Sewwa tgħid l-Iskrittura li min jitlef il-paċi ta' qalbu ikin tilef kollox. Aħna insostnu li l-paċi fid-dinja tibda mill-paċi tal-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Aħna nitolbu biex inkunu f'paċi ma' kulħadd billi wara kollox inħadmu il-valuri li semmejna. Għax jekk ikollna naqdu l-valuri kollha li semmejna, il-verità, il-ħajja, il-ġustizzja u l-imħabba, il-frott tagħhom huwa l-paċi bejnietna u fid-dinja. Jalla aħna nkunu komunità li naħdmu għal kultura tal-paċi bejnietna u fid-dinja. Il-ħsieb tiegħi llum imur lejn il-Baħar Mediterran. Li aħna tikka ċkejkna fiċ-ċentru tiegħu. Punt strateġiku, vokazzjoni, li nkunu oasi ta' paċi, oasi fejn in-nies jiltoqgħu biex isiru ħbieb mhux edewwa. Oasi fejn in-nies jiġu mill-qwa u jingħataw dinjità ormai mitlufa. Oasi fejn isaltnu il-valuri tal-familja, tal-ħajru. Kemm tkun ħaġa sabiħa li din il-gżira li waqt mal-tempata tat porta kien lil Pawlu l-Apostlu missierna, tkun porta kien għal tant nies li tifittxu id-dinjità li tilfu. Kemm tkun ħaġa sabiħa li l-gżira tagħna tkun mhux ġenna għal kriminali imma port ta' kien għal min għandu li sjed bżonn. U dak ikun tassew is-sliem u l-paċi li l-mulej jixtieq iberikna bih. Tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi.